Hija inġustizzja kbira fuq il-ħaddiema taċ-ċivil. Dan huwa sentiment komuni li qed jinħass wara li l-Gvern ressaq fil-Parlament il-baġit tas-sena d-dieħla, baġit li fih ma ġie ppreżentat ebda mekkaniżmu biex jagħmel tajjeb għal fatt li l-ħaddiema taċ-ċivil qed isofru mill-mod kif qed tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Kien għalhekk illi l-UHM, is-CMTU, il-Forum Unions Maltin u l-General Workers Union talbu laqgħa urġenti mal-Prim Ministru. Dan għaliex il-baġit kif tressaq mill-Ministru tal-Finanzi se jfisser biss telfa l-ħaddiema. Kollox huwa marbut mal-fatt li l-ftehim kollettiv tal-ħaddiema tal-Gvern ikun ftehim li jinkludi l-kola, iżda din tkun żieda li tinħadem fuq medja ta' 8 snin li għaddew, meta l-għoli tal-ħajja ma kienx fil-livelli li jinsab fih illum. Tantu hekk li s-sena li għaddiet l-msemmija unions kienu resqu mekkaniżmu biex jagħmlu tajjeb għal kola u bekk fil-baġit għal din is-sena il-ħaddiema taċ-ċivil ingħataw id-differenza b'mod relattiv. Iżda dan ma ġarax fil-baġit li ġie ppreżentat għal 2024. Bil-unions jgħidu li qed ikun il-ħaddiem li jispiċċa jagħmel tajjeb għaż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Kien għalhekk li l-UHM, il-General Workers Union, il-Forum Unions Maltin u s-CMTU talbu lil Robert Abela sabiex jiltaqa' magħhom b'mod urġenti ħalli jiddiskutu din is-sitwazzjoni inkwetanti bil-għan li anke fil-baġit tas-sena d-dieħla jiddaħħal dan il-mekkaniżmu li jagħmel tajjeb għad-diskrepanza fil-kola kif maħduma fil-ftehim kollettiv.